Issuġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Forsi tgħidu da qed jeżaġera. Imma kull darba li nkun qed nagħmel omelija it-tfal ifaqqu l-biki ma niflahomx. Wara kollox, kieku veru rid it-tfal ma kunx jidħol qassis. Il-benefiċċju ta' dawk li morru knisja, x'għandek tagħmel? L-ewwel qari. Qari mit-tfal jaħlu. Iva intom li għandkom it-tfal, ma li jibku, x'għandkom tagħmlu, Tibqgħu għaddejjin isumu jiġri xejn. Timbottaw il-puxċer il-bot u ta' pasi mhux tagħkom. Jew forsi taqbdu l-baby u toħorġuh il-barra. Daħlit li l-kwot, kappellan. Anke jiena, għamilt waħda ta' gufa. Gufa. Għamilt kwot ta' gufa iva, ħalli fil-każ naqbdu u nagħmlu hemm fuq it-suntier nagħlqu hemmhekk. Ma tajt daw tfal ta' mhux annimali. Tfal ipposseduti da tfal. Għax ma li jidħlu għaw ġew ma nafxitihom ħlief ħanjagħtu storbju ma jagħmlux. Imissek. Għaddi Robert, toħroġ tgħidli xi jmissni u ma jmissnix għax iktar fiex kelli moħħi. Ħallini bi ħwiefi Fader Robert. Missek taqra l-Evanġelju u tistennewk. Il-mulej magħhom. Di ta' tfal wis qed tossessjonaħ. Kappellan daħlet il-kwot. U kemm telek? Jekk nagħmluha tal-aluminium 6,000. Kemm? 6,000? 6,000? Min tixtara daqsxejn għolja 6,000? Jiena li koll maħallija, u mbagħad jekk irridu tal-injam 4-5 tiġi. Leta, għandi idea, sifi kollox in. Għandi idea kif namluha b'xejn, Xejn kif ħadamna b'xejn. Ejju, ħanajdlek, mela, inti jiena nqaddes jiena oħroġ barra fil-ġnien taħdej il-knisja u qod entertainja l-tfal. Int. Ma jiex iboffu. Fimni. Inħares lejk u koll nitħaq. Robbja, li non fuq xi 6,000 fuq it-tfal. Fuq it-tfal ħana fuqhom 6,000, 6,000 non fuqhom fuq il-kaxxa tan-nar ħanriet kull maw. Ma non fuqhom fuq ġejn non fuq 6,000 fuq it-tfal. It-tfal ara x'joqogħdu ħdej in-nar. It-tfal. Mhux hekk għax in-nar tal-vesta u iktar importanti mit-tfal u tista' tettwihom darba. Le, daqsik. Tajli xejn inti li ħalqi? Le, mhux jintillek ħalqek. Kieku ngħidlek ibżax, darba kelli boyfriend ta' kien jintillu ħalqu. Ħanina. Isma' għax jien ma rridx inġak, bħalissa vera nisab konfuża, għax jiena lil-Willy inħobbu. U ma nixtieqx inweġġaw, imma fl-istess ħin inti ġennini. Anke inti, alla volja kbar minni, tfixkilni ngħidlek. Ara x'ħanamlu tieni dal-weekend. Ħalli naħsib għax daqsxejn konfuża. Għax jiena ma nixtieqx inweġġak. Imma dal-weekend ngħid jien, x'jista' jinbidel f'weekend? Jekk jiena noġbok u inti toġobni għax ħanqogħdu nistennew il-weekend. Għaliex jiena ħajkun il-weekend li ħanara fiex jien qiegħda mal-Willy. Għalhekk ma rridekx laċċempilli u laqas tikkomunika miegħi u lanqas miegħi ma' ħadd. Okej, kif tajli? Imma ħanajdlek. Jiena il-Willy ma naħsibx li huwa xi Anġlu lanqas, Aj, ma nafx li mhux xi Anġlu, anzi, xi tanżej bil-furkettun. Però ma naħsibx li ħajjesel biex iweġġani tgħallili. Ma ngħidx li ħajaqgħod tentazzjoni. Please allow me to introduce
myself, I'm a man of wealth and taste. I've been around for a long, long year. Għadda sa minn qoddimi. Hirġin is-saħna, Anne-Marie, stand by. Wow, għana da t-tofta. Ħallek mit-toppejja suq. Made damn sure the pilot washed his hands and sealed his face. Pleased to meet you. Hope you get mine. Ħajja mill-ġurnata, mux jien konta. Mux jien kont l-ewwel wow! Mux jien kont diħelem! Oħroġ minn hemm! Ejja, oħroġ minn hemm! Anne-Marie. William, kemm il ma narak, x'kombinazzjoni? Tidher sew, Anki int alright, Smajt li l-ħat issa, sirtu raġel tal-primus. Ejja, il-first lady, sa. U kif sejjer? Isma, park, let's go get a coffee. Jifhem jena ma tantx tipo nkun nista' taf kif. U ejja Will, fej qatt kont busy int, ili ma narak years. Park, let's go get a coffee. Park. Kum saħdek, Willy. Willy! Għandi moħok hemm? Ħallih kwiet il-Willy. Willy, inti jaħseb moħok, mhux moħħu. Ejja. L-extra group, Willy! Kemm ilni ma narak, how are you? All right. Int all right? Ifhem, all right. I missed you, Ejja. Għet nħossok tmisnien. Jina qatt ma kelli boyfriend bħalek. Għanna s-sujġot f'postu. Għadkom zon xaħġa oħra, għalli fil-kas nitla l-konvent? Il-laħwa Sister Eva, ara da top kemmu ħelu. Ejja raħ, turkwas, issa ngħidlek fuqu. Jaħasra dak iż-żgħir kif waqqa fuqu. Skużani, imma jiena daw l-affarijiet ma nistax nagħmilhom. Jiena raġel miżewweġ u daw l-affarijiet ma nistax nagħmilhom. All right, Willy, ikkontrolla naqal Willy int. X'affarijiet da? Li ta' tixkas titkellem bejn u bejn ruħu. Ħajkun inħallik. Għal xejn, il-pjan ma rnexxiex, ma waqax. Il-ħadd tajjeb illum għandi ċajta vera tajba. Ejja, sinjura, bil-baby. Iva. Importanti ċekkja xaw minn ġili qed idaħħal il-kelb fil-puxċer ukoll. Xieħlew. Jekk ma jimportax illum il-baby nħalluh ma' Father Robert, ta? Waħdu. Iva, sakemm tispiċċa l-qoddis taġi li ma ħajjiġri xejn. Ma nistax inżommu fuqi allura. Fimni, ħanini. Jekk iżommu fuqek jaf itelfek daqsxejn u titlef daqsxejn mill-messaġġ li jrid iwaslilna Ġesu. Allura aħjar ħallih ma' Father Robert. Father Robert, fidejk? Ija. Fidejk. Hawn jekk jikfi għandek in-nepiż hawnhekk għax wasal biex jagħmel kokko. Nepis. Bonġu, il-ħadd it-tajjeb. Is-sinjur, dal-baby. Ja, kemmi ħelwa. Dak tifel. Tifel? Da tifel? Ejwa naħseb. Tifel tiegħek da? Le, sibtu. Sibtu. L-ċajta, Iva, tiegħu tal-parti, għax mhux mexewġi. Kol tajjeb. ċowe ħażin irrid ngħid. Iwa ara, mela għandna baby boy, jekk jogħġbok ħallih ma' Father Robert, ha? Għandek il-biljetta. Żewqu ma' Father Robert. Mexxi. Daqqas ma smajta. Ija, naf ħiju, għalex. Ara xet nafżak, ara ma jġrulu xaħġa x'brasek idu. U li xittidu jġrilu, inti ħalli fidi. All right. Xieġmin, xpaċi għawu, minar tfal, minar biki, minar ħafna storbju zejjet u propju l-lum fuq ek jitratta l-Evanġelju ta' meta Ġesu jgħidilhom
ħallu li tfal jiġu għandi. Issa, u ovvjament ikun qed jirreferi għal dawk it-tfal li jkunu l-fuq minn 4 snin, dawk li jkunu bla storbju, bla ħafna biki. Żejjed, sewwa? Ej! Peppa! Peppa! Ntwasal tal-ħarqa naħseb. Nara kif Insomma. Ntwasal tal-ħarqa. Issa, jinqab ma bdiet ħarqa fuq nisawa, ma nipruvaw. Ejla, flek. Mela, l-avviżi. Kemm infakkarkom li l-qrar issa se jibda jkun 24 siegħa permezz ta' sistema ġdida sewwa. U infakkarkom ukoll illi il-magazzin tal-Knisja bl-arblu il-kbir fil-faċċata għadu kif ħareġ. Infakkarkom illi tkun daqsxejn ġenerużi għax issa ġejja l-festa. Min ma jkollux flus fuqu fil-but jista' jibgħathom Revolut fuq il-mobile tiegħi. Sewwa, dak kollox. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ġeja mama, taħi. Kombinazzjoni taratlek. Fidek, sinjura, thank you. Mela. Bita t-tifel. Għandek il-biljet, please? Biljet, għasli ma għafxu li mutijaj. T-tifel fejn. Madonna. Tik metax, nasib nafġara ħambur nil-ħaqqa, ta' senjura. Billek, qabel ma teħek il-mewt. Okay, issa jisibulna. Hello? Iva l-isqof. X'inhu? Mhux daħlu tfal waqt il-qoddis ħabba l-istorbju. Fidejja, se naħu azzjoni. Għabbadni mal-parroċċa ta' Sant'Antni. Ara, jiddependi t-teba xini. Jekki xema trid neħja bil-ħadida tal-modija. Jekki kollha l-ewwel titfaħħa fil-friża u mbagħad neħja bix-xafra. Imma jekku dem, le dak l-ewwel ixxarbu fl-ilma u mbagħad taħslu fil-maċin. Eżattament, di xini. Le kelli tifelek fidi u qalali ma qalali ta' ma kullim kienek kimlini. All right. Hello, ejwa. Eccellenza, kif inti, all right? Iva, Father Robert. Ija, il-kapellan kien iqaddes, għalek ma stax taqbdu. Xinu? Waslitlek li mux indindaħlu it-tfal għal-qoddis, Iva, biex nejdlek għasim ma naqbel maħħa, għalija hija situazzjoni ta' tqalliħ. Le, mux jien qed naqlax istorja twila. Imma tiħux sib ta' nar il-ħadd żgur issa jiġi u ngħidlu mela, u żgur li ngħidlu jekk hemm bżonn ngħajjab miegħu. Iwa, grazzi, eċċellenza. Le, meta ngħajjab miegħu mhux nida, jien ma nidajx, eċċellenza. Ejja, fl-aħħar, u d-disa kif suppost. Bla jab, bla biki, bla tfal. ċara lek int, segwiċ l-askri, jaqaw, ma tiflaħx? Jien niflaħ, Ġiljan li ma tiflaħx. ċempilli l-isqof. ċempillek l-isqof? U xrid? Tiġi xtejt li minħabba l-arblota? Le, fuq il-bicċa xogħol ta' tfal li ma ndaħlux it-tfal. Ħabba ta' tfal? Daċċa sajjaf! U mhux ovvja s-salaħa naqbdu għasur kappilla li jsir jaf.
Inti għad smajt b'xi parroċċa f'Malta li jiddeċidu li ma jdaħlux it-tfal u biex taxxa. X'inhu l-Evanġelu tal-lum? Ġesu jilaqa l-tfal meta niddeċidu li nħalluhom barra illum għax għaz nemmen. Ma tef ma nikjax, ux għallek biex namlu allura da. Biex terġaw naċċettaw it-tfal fil-Knisja, Dak l-isqof għandikun imqabbat miegħi ħasra, jew imqabbat miegħi. Aħjar jara x'jagħmlu l-isqof. Insomma, ejja, għax fl-aħħar wasal l-apparat. Apparat tal-qrar. X'jiġi ġifieri apparat tal-qrar? Dan u dak l-apparat illi lilek se jsolvilek il-problemi. X'jiġi problemi? M'għandix problemi. Mux m'għandekx problemi ħasra, għax jiena fader Robert. Jiena nitħassrek lilek dik il-biċċa tax-xogħol illi tittoqgħod kuljum fis-sitta ta' filgħodu minflok bonġu tittoqgħod tisma' dnub ta' dik id-dub tal-oħra. Ja ħasra. Ujja, ma mhux kulħadd b'xogħlu. Jekk nistgħu nagħmlu l-affarijiet aħjar, nagħmluhom għall-aħjar. U dan l-apparat ħajsolvi kollox, għax dan kull ma rridu nagħmlu inwaħluh fejn erru u jaqbad u jagħmel kollox waħdu. Kollox waħdu jagħmel. Kollox waħdu sal-soluzzjoni tiġda. U dan biex ikun qed ngħidu kollox, anke jiftakar id-dnubiet ta' qabel. Ġifieri għax qed nibża ħaddaħħalni f'xi oħra l-isqof jaf bieħda. U l-isqof jaħasra għax qabbiżi l-isqof. L-isqof jara x'jagħmelu, jara kif jimxi hu l-isqof x'kull waħda. Ġifieri kif jimxi hu, mhux għad-dritt jimxi l-isqof. Fiċ-ċess diagonal jimxi. ċinti tagħmel ibni? Naċċettja. Ma' min? Ma' love. Issa lavet ngħidula, doing din love. Issa uffiċjalment il-GFT. GF xi tkun? Pa, għandek bżonn ta' ġorna naqra ta' GF tfisser girlfriend. Aw, ħanejdlek, taqla l-art, X'taqla? Min? Taqla l-art tfisser. Meta tkun, kif ħalaq ma tispjegalek, tkun ħelwa top il-full. Top xiex? Isma' xbin, inta dek żgħir biex ikollok relazzjoni ta'. Għalma qed titkellem, intu għommi l-istess ta'. Issa biex taxxaq, għommi ħadmet rasa, ma ma' min u żar minna, ġifieri. Għamil li pjaċir u l-ommok issemmijiex. U minn ta' tfajliet, ma' di morta meħbib. Għala xan daħzin, di għaw, familja sew ta' għomma mlaħqa mal-pulizija. Għala, tifla sew ħafna. Divatti pa' l-lum għal-għanda, għax għedna l-abbuna PlayStation. U badna d-loba, tibni, tkisser, zajba ta' veru, badni għasew. Emma għandi problema. Di, hemm waħda għandha l-artijaj. U ma trid biħħeli b'xej. Ma f'se nagħmel? Jiena u int, l-istess problema għandna fl-istess ilma qegħdin. Anzi jien, għandi l-alla jgħidni. Ma jiena għadni ma fimx eżatt x'rridu nagħmlu. Ara, hemm dil-mara. U dil-mara għandha d-dar. Issa aħna jekk irnexxinna nbeżżawha ftit, jista' jkun li d-dar toħroġ minnha, fimt? Sewwa, allura ġifri ħammorru għanda bl-iskuża ta' berik biex imbagħad irridu werwruha, nawx. Ngħidula li hemm l-ispirti. Tibża u bekk tikkunsidra li tbieħ ħaddar. Id-dinja tajba kieku. Ma ngħid jiena għaliex għandi mmur din il-mara u nti għaqata u nwerwira tista' tgħidli. Issa jien qed li għatajdli hekk. U fil-fatt il-pipe li huwa wara kollox il-persuna li qabbadna għalli teħda l-envelop. Għalli għaxin ngħidlek li x'kien jara għadha l-envelop jikkonvinċi ruħu biex jtiħalqata. U le jiena ara daw l-affarijiet jiena ma naqbilx magħhom. U għalfejn jiena għandi mmur jaħasra dil-mara inti jaqata u werwira. Ara jiena għalija jista' jitfaliri taw ġew. Ejja xiex. Ejja ħammorru ntu għall-ikbar qata ta' ħajjiet għal dil-mara taqna. Forsi vera li l-isqof jimxi diagonal, imma kieku hemm il-kappellan fiċ-ċess zigzag jimxi.
Might go down to G.O.D. Yeah, wait. I go hard on Southside G. Yeah, wait. I make sure that Northside E. Jien biex nedaj pin. Jamen tant affarijiet. Clamping toħodni lejli. Lil-Willi toħu clamping. Camping jgħidu dak. U jien naf xed batija batejt. Meta għamil 3 ijiem mingħajr saqaf fuq rasi. U kif irqad? Bla saqaf, bla saqqu. Where there is a Willie, there is a way. Għandur dawra? Ej, għandur. Thank you, da. Kabin torrajt. Mux xinu saqqu, semi, artab, dik. Jena għamil li għat maħadbni camping, għax tħobni. Ommak. Kif inni ommak, Orrajta, xi kultant issemmik. Ejja, għada trejtu. Lejlek issemmi il-Mark, il-Melvin, il-Chris, u kemm issemmi nies. Għanajdlek camping ma ħadetekx, ma naħseb kull jum barra torqot ommok. Esma, taf minnu missierek. Iva, ejja. Mux Pinokju! Ismani, kamp, għandek? Kamp, m'għandniex bżonnax. Kont id-dubbajt billboard, il-kanvas tijaw. U dak nifirxu għek u ntafa taħtu. Tal-elezzjoni, minn tal-elezzjoni. Għandek bżon wieħed sura, kamp sura, Mela ġibli kampeja, ġiblu li bl-inswi tali li. Inswi xini? Inswi, u jkollok il-kamra tal-banju, fej il-kamra tal-sodda, inswi. Inswi. Ejja, pin! Ma importax fejn pixxi u ekta, għaxin kollom kien namelta, imma il-prim, xa tagħmel? Ħataqbad tagħmel barra? Taf nista' nagħmel. Noħoda camping, fejn latrina, ħalli kif jaqbada, tagħmel mal-leħwex. Għaxara x'jamlunna kieku tal-gazzetti, jekk jarowa tagħmel barra. Ismani, jeżistu toilets portable. Ida xeku. Ġviri, toilet taħdum jak barra, portable. Tkun tista' tagħmel fih. Fej, kif ikun da? Toilet iġġorru miegħek, tkun tista' tagħmel fih u mbagħad batlu. Bħal da? Wieħed minnhom dak. Sommu l-ena għabi. Kollox għandu da. Kemmu ġobni. Mbadda fejt erħilu. Mbagħad jew titfaw f'xi drejn u fejn titbatlu jaħasra. Tagħmel fih u tbatlu. Sabiħ, ġobni, U shower. Shower. Għazna ħazak kull jum id-dar ħanħazħammu l-camping, 3 ijiem dik l-sfida bl-istess għal-sitta taħt. Tant ħajkollu bolol illi ħankun nista' nibat il-prim fuq Fiesta lejn l-Australja. Alright, mela għanna il-kamp, għanna il-toilet, xekem ġietna l-ispiża da? Naħseb bl-affarijiet li għandna ġonna 300 jen. 300? Erħilem 300 xaffariet dawn uħoda l-ġerma. Il-ġemma qasab l-eżisti. Emmek għanħoda, dik li mwaqqa għanħoda emmek, mux xorta l-raġaw ejja, għammurru tfagollu x-postu. Insomma, pin! Il-toilet ġejbu għaxa ġobni!
Għasek nużax skutella dawk.